Bastel. Ciao. Dinja xek suppost. Mela naraw minn ħajftilna. Tista' tiftilna jekk jogħġbok. Okej, faċli kienet s'issa. Mela nista' nitla'. Qed tarafna? Eżatt. Inti x'qed tagħmel bħalissa? Il-laħba ħanara ta' ma nista'? Ejja wara daqsxejn ħanara. Fejn? Prosit. U mill-ewwel arafna inti? Ja. Isma' taf li l-milit magħna u. Aha. U llum tal-int kont qed tara xaraban kara xandi għandi. Hello, biex ismek? Anna Mari. Anna ma jkollha sew. Kważi. Kważi. Mela, jinġel biex nagħtik sorpriża. Tajtieli. Ma nkopri lejlek naqra, Ara, jiena sejra ma' grupp ta' nies ġewwa Livigno. Dal-waqt, fil-ġimgħat li ġejjin. Ġażilna, inti qatrajtna fuq xarabank. Ija. Qatrajtna n-nies li telgħu magħna. U lilek se nagħmlu eżattament l-istess kif nagħmlu magħhom. Ħammorru ġewwa Livigno, hemmhekk meta se nkun qegħdin hemmhekk se nitalmu niskrivew xi naqra, tipprovaw x'kif. Mela, mhux hawn screen biss imma, forsi morru bil-jet bikes nitilgħu fuq il-muntanja. Il-muntanja ovvjament ikun kollha bisnu, dażlinijiet. Mbagħad minn hemmhekk ukoll biċikla tajba għandhom mikel ta' barra minnaw. Użaw nagħmlu l-attivitajiet kollha li nexxin nagħmlu f'dawk il-5 ijiem li ħankunu qegħdin hemmhekk. Biss. Għandek ġi xaffariet li jfadal xara biex tiġi tiġi magħna. Waħda, mela nista' tsaqsik mistoqsija faċli. Jebek? Mbagħad wara għandna xi ħaġa li trid tagħmel. Dejna. Inti titħajjar tmur Livigno? Mela janistiru. Mistoqsija qabel jew ċe? Be. Telqet. Ħafifa di tkun ta'. Naraw. Mela, ġewwa Livigno jiskijaw minn Diċembru sa Mejju jew minn Ġunju sa Ottubru. ċerta? Xiri ħelwa. Eċċitata, Tajjeb ħafna. Lesti ruħek, bagalli għandek? Affarijiet tal-iskin m'għandek żgur. Ma dak li se organizzaw lek kollox, għax inkellek immorru kif inti libsa tħossilna l-bart ma rridux tħossilna. Ovvja. L-aħħar biċċa fadlinna, ħatħares hemmhekk u flimkien se nkantaw. Ma nafx inkantaw. Xarabank. Owejo. Ciao ciao.